L-istrateġija tad-deputat Laburista Rosjan Cutajar sabiex tibqa' tifforma parti mill-grupp parlamentari tidher li hija ċara. Skont rapport fis-Sunday Times, deputati tal-Labour stess qed jgħidu li l-eks segretarju parlamentari se tkompli titfa' kollox fuq il-ħabib intimu tagħha u konsulent fis-segretarjat tagħha Charles Farrugia magħruf bħala t-Tikka. Rapporti fis-Sunday Times qed jgħidu li l-probabilità hi li t-Tikka jkollu jiddikjara li rċieva s-senserija kollha fuq il-beħ ta' proprjetà ta' 3 miljun euro. Proprjetà li kienet se tinxtara mill-ħabib intimu ieħor ta' Cutajar, Jorgen Fenech. Dan kollu fid-dawl tal-fatt li Rosjan Cutajar fil-jiem li ġejjin mistennija tkun informata formalment li hija suġġett ta' investigazzjoni fuq evażjoni ta' taxxa. Din l-aħħar saga ta' Cutajar li ilha snin fil-medja fuq rapporti varji li jorbtuha mal-imprenditur akkużat bl-involviment fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia kompli tpoġġi pressjoni fuq il-grupp parlamentari Laburista u aktar fuq il-Prim Ministru Robert Abela li fil-kabinett għandu wkoll ministru li fuqu hemm allegazzjonijiet qawwija li jorbtuh mas-serqa tal-HSBC. Intant il-Kumitat Parlamentari se jkun qed jiddiskuti r-rapport tal-Kummissarju għall-Istandards Pubbliċi dwar Rosjan Cutajar nhar it-Tnejn. Seduta li tula mistenni jidher l-istess George Hisler.